Fil-preżent maħniex nofru gvern alternattiv tajjeb. Iddikjara dan id-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri permezz ta' kitba fuq il-Gazzetta llum. Spiteri rimarka li l-PN irid isib direzzjoni b'indikazzjoni li Bernard Grech mhux qed joffri dak li hu ta' bżonn biex il-partit tiegħu ikun fit-tmun tal-pajjiż u kompla li minkejja li sa ftit żmien ilu in-nazzjonalisti kienu jgħidu li l-PN jista' jirbaħ l-elezzjoni. Illum l-istess nies u partitarji fosthom Spiteri stess mhux qed jafdaw lil PN bħala l-Gvern Alternattiv. L-istess sentiment kien ta' Alex Borg magħruf għall-allinjament tiegħu lejn il-faxxa ta' Adrian Delia fejn fuq intervista mal-Malta Today irrimarka kif bħalissa m'hawnx gvern alternattiv. Borg qal li l-alternattiva tista' tiġi offruta bil-proposti. Pero they are looking for an alternative. Issa sta għall-Partit Nazzjonalista li joffri din l-alternattiva. U l-alternattiva toffrija bil-proposti, bl-għaqda, ġifieri l-poplu barra, itella l xi ħadd fil-gvern li jaraħ maqut.